Tiġi meta tiġi l-elezzjoni, aħna se nkunu lesti. U fl-ewwel ġimgħa se nkun qed nagħmel crowdfunding biex jinġabru l-flus għall-elezzjoni, kif ukoll naħtar campaign manager. Nemmen illi bċertu riformi żgħar li ser isiru fih dan il-Partit Nazzjonalista u bir-rieda tajba tal-grupp parlamentari tal-partitarju kollha tal-Partit Nazzjonalista kapaċi tiġi meta tiġi l-elezzjoni nkunu f'pożizzjoni ħafna tajba biex nagħtu oppożizzjoni u gvern alternattiv għall-Partit Laburista. Ser nkun ukoll qed irressaq diversi riformi u diversi proposti ġodda u diversi inizjattivi ġodda fejn il-partit biex li naġibuna f'pożizzjoni aħjar li tiġi meta tiġi l-elezzjoni aħna nkunu preparati, jekk tiġi xahar ieħor, jekk tiġi 6 xhur oħra, jekk tiġi sentejn oħra. Fosthom hemm propju l-irwol ta' campaign manager. Jiena fil-ġurnat li ġejjin ser nkun qed nappunta il-campaign manager tal-Partit Nazzjonalista illi ser ikun qed ikabbar u jipproġetta il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista u l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista għal matul il-kampanja u tkompli għaddejja sal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Hekk wieħed il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fejn spjega li l-Partit Nazzjonalista jrid joffri futur ġdid u aħjar lil poplu Malti u Awċi. Fl-ewwel ġimgħa illi issa ser inkun kap tal-Partit Nazzjonalista ser ukoll inkun qed nagħmel crowdfunding. Crowdfunding illi ikun qed jirrelata biex jgħin lil partit illi tiġi meta tiġi elezzjoni jkollu l-budget neċessarju l-finanzi biżżejjed biex jagħmel kampanji elettorali professjonali illi tikkompli tikkonvinċi aktar u aktar nies. Fuq Net Television u wieħed li se jagħmel minn kollox biex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jsib l-identità tiegħu u bekk jissalvagwardja lin-nies. Ser inkun qed nara illi nerġgħu wkoll insibu l-identità tal-Partit Nazzjonalista illi dik ser tkun l-iktar ħaġa kruċjali li tiddistingwi lill-Partit Nazzjonalista mill-Partit Laburista. Irrid nara li ikonna partit verament tan-nazzjon, partit li jissalvagwardja id-drittijiet tal-Maltin u l-Awċin kollha, partit li jiġġieled għal governanza tajba, partit li jiġġieled għat trasparenza, partit li jiġġieled għall accountability, partit li jiġġieled mhux għal ftit imma l-ħafna għal poplu Malti u Awċi kollu. U din ser tkun l-iktar ħaġa kruċjali li verament tiddistingwi lill-Partit Nazzjonalista mill-Partit Laburista. Alex Borg sostna l-Partit Nazzjonalista mmexxi minnu se jkun partit li jkun viċin in-nies filwaqt li wera l-viżjoni tiegħu għall-medja, anka permezz ta' social media team u podcast ġdid. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li żgħażagħ huma parti essenzjali mill-Partit Nazzjonalista u sostna li hu se jkun qed jistinka li jwassal il-messaġġ li l-Partit Nazzjonalista huwa ferm differenti minn dan il-gvern. Alex Borg sostna li l-Partit Nazzjonalista se joffri l-viżjoni ekonomika li pajjiżna tant għandu bżonn. Dan fil-waqt li ringrazzja lil Bernard Gregg tal-ħidma tiegħu matul dawn l-aħħar snin u lil Adrian Delija għall-kampanja pożittiva li mexxa.